12 il-ħaddiema mill-Assoċjazzjoni tal-Airline Operations Controllet wettqu Azzjoni Industrijali kontra l-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru Air Malta. Fl-istqarrija l-Air Malta spjegat li l-azzjonijiet industrijali qed isiru minħabba li l-AAOC mhix preżentament rikonoxxuta bħala union li esklusivament irrappreżenta din il-parti żgħira mill-ħaddiema tal-kumpanija. Kien nhar l-4 nofsinhar li saret laqgħa bejn l-AAOC, il-Ministeru tat-Turiżmu u l-Air Malta. Il-kumpanija tqis li ġala darba union oħra li qed issostni li tgawdi r-rikonoxximent maġġoritarju tal-ħaddiema, il-kwistjoni trid tkun deċiża mit-Tribunal Industrijali, qalet l-Air Malta li żiedet kif l-AAOC qed tippretendi rikonoxximent immedjat. L-Air Malta deskrivit l-azzjonijiet industrijali tal-AAOC bħala responsabbli u illegali u dan għax jistgħu jaffettwaw l-operat tal-kumpanija u t-turizmu. Għalhekk l-AAOC ser tinżamm responsabbli ta' emila b'rispett lejn il-ħaddiema tal-Air Malta li qed jistinkaw b'lealtà kbira lejn il-post tax-xogħol, qalet l-Air Malta. Mal-kundanna tal-Air Malta jingħaqdu l-Assoċjazzjoni Maltija l-Lukandira u r-Ristoranti u l-Assoċjazzjoni Maltija ta' min ħaddem li jappellaw lill-AAOC biex tkun responsabbli u ma tagħmilx ħsara lis-settur turistiku. L-Air Malta qalet li t-titjiriet ma ġewx affettwati u kollox baqa' skedat kif kien pjanat, b'eċċezzjoni għal titjiriet lejn Heathrow iżda dan minħabba l-kundizzjonijiet tat-temp. Sa dan it-tant ix-xogħol li s-soltu jsir miċ-ċentru għall kontroll tal-operazzjonijiet tal-linja tal-ajru qed ikunu provduti minn ħaddieħor. Anke jekk għad ma ntlaħaqx qbil l-Air Malta u l-Gvern huma miftuħa diskussjonijiet biex eventwalment tinstab soluzzjoni. Il-linja tal-ajru se tkompli taħdem biex tiggarantixxi l-aħjar servizz possibbli li ma jwassal għall-ebda inkonvenjent tal-klijent, temmet tajt l-istqarrija.